L-avvanz fis-servizzi ta' assistenza personali li jagħtu aktar awtonomija lil persuni b'diżabilità u l-ftuħ ta' spazju biex persuni b'diżabilità juru it-talent tagħhom. Dawn kienu l-miri ewlenin tal-Aġenzija Support fl-2023, is-sena li fiha ġiet irreġistrata żieda fil-baġit allokat li kważi laħħaq il-31 miljun euro. Grazzi għal dawn il-foddi, l-Aġenzija komplet tagħti servizzi aktar speċjalizzati. Fl-2023, is-Support introduċiet diversi servizzi ġodda biex ittejjeb l-appoġġ li toffri lil persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom. Fosthom it-twaqqif tal-intake team li jaġixxi bħala l-ewwel punt ta' referenza għal dawk li jkollhom bżonn servizzi tal-Aġenzija. Dan it-tim jgħin biex il-proċess ikun aktar effiċjenti u personalizzat. Minn barra hekk ġiet formata il-Professional Advisory Prevention Team li jipprovdi taħriġ speċjalizzat lil professjonisti u l-frontliners tal-Aġenzija bilan li jiżviluppaw metodi effettivi fit-trattament u l-appoġġ ta' persuni b'diżabilità. Wieħed mill-proġetti ewlenin tagħhom kien il-produzzjoni ta' Sexuality Policy u l-ħolqien ta' programm edukattiv dwar is-sesswalità għal persuni b'diżabilità intellettwali. Saru wkoll progressi fis-servizzi residenzjali fejn l-enfasi kienet fuq it-tranzizzjoni lejn għajxin indipendenti. L-Aġenzija stabbilixxiet ukoll skemi ġodda ta' għajnuna finanzjarja għal persuni b'diżabilità li jixtiequ jixtru vetturi aċċessibbli għal siġġiet tar-roti. Dan kollu joħroġ mir-rapport annwali tal-2023 fil-ħidma tal-Aġenzija. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija, Oliver Scicluna, fisser l-impenn tal-ħaddiema u anke s-suċċess miksub matul l-aħħar 20 sena u rrefera għall-2023 bħala mudell fejn ingħata bidu għal strateġija fit-tul intenzjonata li ttejjeb l-operat. Ir-rapport li fih juri x-xogħol li ħadmet l-Aġenzija, l-ħaddiema tal-Aġenzija ħadmu fl-2023. Ovvjament il-fokus tiegħu kien l-involviment tal-ħaddiema tal-persuni b'diżabilità li jirċievu servizzi mill-Aġenzija u permezz tagħhom u ta' diskussjoni saru ċertu bidliet u anke introduzzjonijiet ta' dipartimenti li se jsaħħu x-xogħol tal-Aġenzija. Min-naħa tagħha, il-Ministru responsabbli mill-Inklużjoni, Giulia Farrugia, fissret kif il-ġid imprezzabbli li għamlet l-Aġenzija kien ta' spalla għal ħafna familji f'pajjiżna.